Numru ta' organizzazzjonijiet flimkien maħbib tal-Assana Sisen ġabru quddiem il-qorti fil-Belt Valletta l-4 filgħaxija sabiex jitolbu l ssir ġustizzja mill-aktar fis din għaliex il-każ tiegħu għadu kapitlu miftuħ. L-Assana Sisen qatel kiesa ħubieret 3 snin ilu bl-appell ta' dawk preżenti kien biex fuq kollox f'Malta jieqaf darba l-dejjem ir-razziżmu. Dawk li protestaw għaru li jittamaw li din id-demostrazzjoni tissarraf aktar arfin lejn il-valur tal-ħajja u l-valur ta' kull persuna ġejja minn fejn ġejja u jitalema kulur i. L-Assana Sisen qatel fħalfar f'każ illi fih żewġ tirġiel oħra sfaw ukoll vittmi ta' dik l-isparatura. L-aħbar kienet waħda li ħasdet pajjiż sħiħ til deskritt bħala wieħed motiv razzista, aħbar li kienet rapportata anke fil-medja internazzjonali. L-akkużati Francesco Fenek u kif ukoll Loren Xikluna ta' żmien kienu jiffurmaw parti mill-Forzi Armati ta' Malta, numru kbir ta' seduti fil-qorti u numru kbir ta' xieda, numru ta' allegazzjonijiet u investigazzjonijiet, kollox wassal sabiex iż-żewġ soldati mixlin bl-assassinju brutali fis-16 ta' Diċembru ingħataw il-libertà provizorja bil-każ iżda għadu wieħed mhux magħluq.